Kull jum mit-tnejn sal-ħadd ingħaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Kuti ejjew narfu ħtijietna biex nittejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-Misteri Qaddisa. Int it-triq li twassalna għand il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Int il-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int il-ħajja li biha ngħixu ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina l-arjista kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Nitolbuk mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tqanqalna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medija b'emmejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix saltan flimkien mal-Ispiritu Santu, Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Pawlu, Apostlu ta' Kristu Ġesu, skont ir-rieda ta' Alla, lill-qaddisin u lil dawk li jemmnu fi Kristu Ġesu. Grazzja lilkom u sliem minant Alla Missierna u minant Ġesu Kristu il-Mulej. Imbierek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu, li berikna b'kull xorta ta' barka spiritwali, fis-smewwiet fi Kristu. Ekku għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana minn qabel li nkunu għalih u lied adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Ekku ġob irida tiegħu tajba tiegħu għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija mlina bil-maħbub tiegħu. Fiha ħna għandna l-fidwa bid-demm tiegħu, il-maħfra tad-dnubiet, skont l-għana tal-grazzja tiegħu. Bija fawwarna fl-erf u laqqa l-kollu. U għarrafna l-misteru ta' rida tiegħu, il-pjan li joħġbu jfassal fih minn qabel u li kellu jseħħ
meta tasal il-milja ta' żminijiet. Jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma hu fis-sema u kull ma hu fl-ard. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida, għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu rebħa il-lemenija tiegħu u drieħ imqaddes tiegħu. Arraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Arraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Araf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Araf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lil-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daqq ta' trumbetti, għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Araf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Jienu triq il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien il-mulej qal: ħażina likom, intom tibnu l-oqbra tal-profeti li qatlu missirijietkom u bekk tagħtu xhieda ta' kull ma għamlu missirijietkom u turu li taqblu magħhom għax huma qatluhom u intom tibnulhom l-oqbra. Kien għalhekk li l-erf ta' Alla qal: jien nibatilhom profeti u apostli u huma joqtlu u jippersegwitaw lil xi wħud minnhom. U hekk dan in-nisel ikollu jagħti kont ta' demm il-profeti kollha li nxtered sa mill-ħolqien tad-dinja. Ibda mid-demm ta' Abel sa d-demm ta' Zakkarija li qerduh bejn l-altar u s-santwarju. Iva ngħidilkom, dan in-nisel ikollu jagħti kont. Ħażina likom intom il-għorif tal-liġi, intom ħtaftu il-muftieħ tal-erf biex imbagħad intom stess ma tħalltux u żammejtu lura lil min rid jidħol. Meta Ġesu ħareġ minn hemm, il-kittieba u l-Fariżej bdew irossuh kemm jifilħu b'mistoqsijiet fuq ħafna ħwejjeġ u jonsbuh biex jaraw jaqbdux xi ħaġa minn fommu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek, Kristu. Illum il-Knisja tippreżentalna l-introduzzjoni tal-ittra ta' San Pawl lill-Efesin. Hija introduzzjoni li fiha innu ta' tifħir u ta' ratti l-ħajr lill-Alla minħabba d-don ta' salvazzjoni li ġabilna fi Kristu Ġesu. Interessanti li dan l-innu li San Pawlus probabbli ħadu mill-istess komunità Kristjana waqt il-liturġija tagħha, dan l-innu jurina kif aħna li aċċettajna li nkunu membri tal-poplu tal-Alla, aħna ġejna mażulin minn dejjem. Alla kellu pjan fuqna. Kellu pjan li aħna nkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba jgħidilna San Pawl.
Interessanti li din is-sejħa universali għall-qudusija xi kultant mhux dejjem inkunu kapaċi li aħna nifhmuha. Naħsbu li forsi l-qaddisin huma biss xi kategorija ta' nsara. Mentri l-Knisja tallimna kif nafu li bil-magħmudija aħna lkoll imsejħin għall-qudusija. L-qudusija li ġġibilna Ġesu bil-mewt tiegħu fuq is-salib u bil-qawmien tiegħu. Jgħidilna San Pawl fi Kristu fil-maħbub tal-missier aħna għandna l-fidwa bid-demm tiegħu. Il-misteru tal-imħabba tiegħu li oġbu jfassal sa minn qabel sa ma tasal il-milja ta' żminijiet. F'kelma oħra huwa Ġesu li bil-mewt u l-qawmien tiegħu lilna jagħmilna kapaċi illi ngħixu din il-vokazzjoni universali tagħna għall-qudusija. Is-sagrifiċċju ta' Ġesu huwa s-sagrifiċċju tal-profeta, ta' dak li ġie biex jitkellem f'isem Alla. Fl-Evanġelju tal-lum il-Mulej Ġesu jitkellem dwar il-missjoni tiegħu li kellha ssib kontrarjetà minn dawk li semgħuh. U jikkundanna Ġesu lil dawk il-mexxejja reliġjużi Lut illi ma rridux jilqgħu il-messaġġ tal-Alla u jurihom li qalbhom kien hemm dejjem qiebsa. Sa minn żmien it-Testament il-Qadim isemmi Ġesu żewġ delitti l-ewwel u l-aħħar wieħed fit-Testament il-Qadim. Abel il-ġust u Zakkarija il-qassis ibn Jojada, il-qassis illi kien iddefenda lir-re Ġoas, dan Zakkarija l-istess re flok kien rikonoxxenti għal missieru qatlu. Għaliex? Għaliex kien qiegħed ixandar il-verità dwar il-kult veru lejn Alla u mhux lejn l-idoli. F'kelma oħra li tkun nisrani li tkun qaddis ifisser anke li tkun profeta. U bħal Ġesu xi kultant anki li tkun sinjal ta' kontradizzjoni. U li taraf li l-erf veru mhuwiex dak li niksbuh neċessarjament bil-kotba u bl-istudju, u huwa l-erf li jagħtina Alla. Huwa l-erf ta' dawk li jitkellmu f'isem Alla. Ejjew narfu il-vokazzjoni tagħna bħala nsara, il-vokazzjoni tagħna universali għall-qudusija, il-vokazzjoni li fiha il-Knisja hija magħmula minn persuni li għandhom l-istess dinjità u li l-uniku erf tagħhom huwa kif jgħid San Pawl l-erf tas-salib tal-Mulej tagħna Ġesu Kristu. Quddiem it-toqol tal-mewt u d-dnub illum il-kelma tal-Alla tqegħdilna is-salib ta' Kristu sinjal ta' salvazzjoni għall bnedmin kollha. Inresqu quddiem Alla il-missier li bagħat lill-ibnu bħala ħaruf li jneħħi d-dnub tad-dinja dawn it-talbiet tagħna. O Alla, inti dejjem tibgħat fil-Knisja profeti ġodda u rija t-triq li trida tieħu u għatija l-qawwa li timxija b'fiduċja u serenità nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. O Alla, inti dejjem qrib il-mixja tal-bniedem fid-dinja. Saħħaħ l-impenn ta' kull min qed ifittex kif jeleb il-ħażen ta' żmienna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. O Alla, inti għamilt is-salib ta' Kristu il-qalb tad-dinja. Iġbor fl-ewda mqazza it-tiġrib u d-batija ta' min anke llum qiegħed ibati u jagħti ħajtu l-aktar f'sitwazzjonijiet ta' gwerra nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. O Alla, inti twajjeb u ħanin ma' kulħadd, għatililna il-koll li nuru ħnina u tieba maħutna il-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. O Alla missier li f'ibnek Ġesu issejħilna biex inkunu qaddisa fl-imħabba. Għatina li narfu l-kobor ta' din is-sejħa u għenna ngħixuha. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen.
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu. Ħtiġijiet tagħna għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li inti battulna bħala Salvatur feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marja Verġini. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis. Fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti il-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien se jingħata biex mirajh ibati, ħa il-ħobs, rat il-ħajr, qasam tali dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġerat il-ħajr, tali dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda ma' dinja kollha. Weta' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Omm Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamilli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ejju nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Enni dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fiċ-ċakon tagħna mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sem min-natura tiegħu ta' Alla. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen.
il-mużika twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Kull jum mit-tnejn sal-ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma talb tana, eħlesejna u wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik isma talb tana, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl. Sidna Ġesu Kristu jitammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl. Sidna Ġesu Kristu juri lilu nnifsu bħala Messija
fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl. Sidna Ġesu Kristu jħabbar is-saltna talla u jsejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Silma lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġena l-erwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl, Sidna Ġesu Kristu jitbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, ħlisna minn nar tal-infern, ħul ġena l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl, Sidna Ġesu Kristu jwaqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna itturufnati u li deva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatjhom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawk dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità mqazza Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina.
Amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewgba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġeli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana imlissa mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħen għalina, Itlob għalina għadisa Alla. biex ikun jistħaqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik, Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santu Rocco, itlob għalina, San Paolo Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adiodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla ħeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka il-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Ġusepp arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.